Mill-Kunsill Lokali ta' Sliema llum Bobby Skali u Martin De Bono ħabbru li kienu qed jirreżenjaw mill-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista u ser jibqgħu indipendenti. Dawn iż-żewġ riżenji waslu wara li sar magħruf li l-Pulizija bdiet proċeduri kriminali kontra dawn iż-żewġ persuni b'rabta ma' użu ta' laptops tal-Kunsill Lokali. Fiż-żewġ każijiet huma qalu li qed jirreżenjaw mill-partiti rispettivi tagħhom biex ikunu jistgħu jiddefendu l-każ tagħhom fuq bażi individwali. F'Jannar li għadda l-Pulizija kienet interrogat lil dawn iż-żewġ kunsilliera u minn dakinhar sal-lum ma nstema' xejn aktar, għalkemm il-ġurnal The Times illum irrapporta li meta tkellem mal-Pulizija dawn għarfuhom li l-każ issejjed il-qorti. Il-każ feċċa l-ewwel darba f'Settembru li għadda waqt laqgħa tal-Kunsill Lokali. Il-kunsilliera involuti qalu li huma kienu użaw dawn il-laptops għal xogħlijiet rispettivi li kellhom brabta mal-ħidma tagħhom fil-Kunsill Lokali. Wara li tqajjem il-każ, il-laptops ġew irritornati għajr għal xi apparat.